Quddiem din is-sitwazzjoni jara sens ta' misteru. Jekk tifhem x'jgħidu l-kwiekeb lill-qamar tul il-lejl, jekk taraf minn fejn telaq is-sħab fejn sejjer fejn, jekk tirfes kull mogħdija u tterraq kullumkien, jekk tkellem lil kull ħlejqa li tikber fil-ħolqien, jekk togħdos fl-ibħra kollha u tmiss l-oċean, jekk titla' kull muntanja u titfi kull vulkan, jekk tifhem lil kull siġra u tkellem lil kull fjur, jekk torqod ma' kull dudu u tqum ma' kull asfur, jekk tott in-numri kollha u taf kull alfabet, jekk tħodd kull teorema u żarma kull kunċett, jekk toxab kull dbissima u tokrob kull uġieħ, jekk toftoq il-kliem kollu u ssib is-sens li fih, jekk taf kif kien il-bidu u kif se jkun it-tmiem, jekk taf kull fuq, kull isfel, kull wara, kull quddiem, jekk taf għaliex kull għabex iżelleġ kull żernieq, jekk taf kemm hija twila, kemm twila triq, jekk taf għaliex l-iżbalji u taf x'inhu perfett, jekk taf għax serb jitkaxkar u għax itir farfett, jekk ittawwalt iżżejjed fuq xifer il-ġibjun tal-qalb biex issa ttella bissa tal-xemm mitfun, jekk il-maltemp sikkittu u l-irjieħ raqqat, jekk l-ilmijiet nixxifthom u l-nirien qabbat, jekk fimt kull mistoqsija u jekk kull ħalfa ħlift u jekk kull rebħa rbaħta u jekk kull telfa tlift, il-petali tal-warda waqgħulek minn idejk. Dan l-universi tektek inqasam hemm f'riġlejk. Il-ħajja mistoqsija miġbura f'elf għaliex u ssirlek poeżija jekk int ma tweġibix. F'ħajjitna mhux l-ewwel darba li nsibu ruħna f'sitwazzjoni fejn nistaqsu ċerti mistoqsijiet u bħal donnu ma jkollniex tweġiba għalihom. Quddiem din is-sitwazzjoni il-bniedem jaf iġib ruħu b'modi differenti. Hawn min forsi ma jagħtix każ, hawn min jaqta' qalbu, hawn min għar minn hekk jiddispra. Il-poeta bħalma kien Oliver Friġġieri quddiem din is-sitwazzjoni jara sens ta' misteru, sens ta' ġmiel u jitrasforma f'arti, jitrasforma f'poeżija. Anzi, dak il-moment li fih ikollu tweġiba għal dawn il-mistoqsijiet tiegħu, is-sens ta' ġmiel jispiċċa. L-arti tispiċċa. Il-petali tal-warda jinxfu u jaqgħu. Għażilt din il-poeżija għax fil-fema tiegħi hija waħda mill-isbaħ Oliver Friġġieri u mhux ta' b'xejn għal xi żmien konna nsibuha fuq il-bus shelters inferxin ma' Malta kollha. Jiena nemmen fil-fatt xi ħadd għandhom jsejħulha l-poeżija tal-bus shelters. Jiena naħseb li anka Oliver kien jaf li hija waħda mill-isbaħ poeżiji tiegħu. U dana nista' nikkonfermaha f'xi diskursati li kien ikolli miegħu mhux neċessarjament akkademiċi, mhux l-ewwel darba li kien jispiċċa jikkwota minnha, speċjalment l-aħħar żewġ strofi li fil-fema tiegħi huma l-qofol tal-poeżija. Għażilta wkoll għax iġġib li memorji sbieħ ta' Oliver. Memorji ta' bniedem kbir, però fl-istess ħin bniedem umli immens. Memorji ta' ħabib tiegħi, ta' kollega tiegħi, imma fuq kollox ta' wieħed mill-allima tiegħi li minn għandu jiena tallimt ħafna mhux affarijiet akkademiċi biss, imma affarijiet ukoll marbuta mal-ħajja b'mod in ġenerali.